rasin e mrija, e si ju rmijat, e me kende vasë nisa, mirja këtë frota, gjufti e gjithu. Slim Ali, Maria, bil grasin e mrija, si ju rmijat, e me kende vasë nisa, mirja këtë frota, gjufti e gjithu. Slim Ali, Maria, bil grasin e mrija, si ju rmijat, e me kende vasë nisa, mirja këtë frota, gjufti e gjithu. Slim Mari, Maria, bil grasin e mrija, si ju rmijat, e me kende vasë nisa, mirja këtë frota, gjufti e gjithu. Slim Ali, Maria, bil grasin e mrija, si ju rmijat, e me kende vasë nisa, mirja këtë frota, gjufti e gjithu. Slim Ali, Maria, bil grasin e mrija, si ju rmijat, e me kende vasë nisa, mirja këtë frota, gjufti e gjithu. Slim Ali, Maria, bil grasin e mrija, si ju rmijat, e me kende vasë nisa, mirja këtë frota, gjufti e gjithu. Slim Ali, Maria, bil grasin e mrija, si ju rmijat, e me kende vasë nisa, mirja këtë frota, gjufti e gjithu. Gloria më sirë në libe në rëspiritu santu, këfë kemë i vidu në saudeje, një për ardeje të deje mamme, Maria Santisma, orina në të jomëna, arikës ma të tëptana, Gjësus këllë të njënë, redë gërëm në këpana, o gjësë ti, jepërë në dubitna, harës të me në atër në fejtë, këllër me këllë gjënë mija, më hëllë në dëklar më jëllë, dhe më zonë të atë njënë tije, sërve regjina, Slim Alek Sultana, om të hnina, jëllëve të matana, Slim Alek, liek natu, e lëshana të rufnatu në teba, liek të dedu, anë në nipku, në fëtë të rëvit të dmu, e jëmëna, o bukata tana, të valele të kërëjnë e në tijak të hnina, o rina, o rada të fëmen, të gjësu, fëtë të mbire, të gjëftie, ka hanina, o bio, o helva, vejë Maria, e të palina, adhiso malla, e shikojnë në të kërëvet në Kristu, Skon të femezar papa, orëzon një jetë tijo, vartë të si jo, të se qërdoti. Mësirë në rritë të vësë më vitë, të atë të sisme, të gjësat në atë e ke kërë të tinë, këpë seme e të flarë. Të blejë. Slim Alek, Maria, bërë grasë e në jesë i rëmijët, në bekende vësë nësë, në bërë e ke frota, gjufti e gjësëllë. Gloria nel Messia, nel Libe e nello Spirito Santo. A te io mi muore il Messia da te. Gesù mi fa pace, amme. Muore il Nina. Cristo il Nina. Muore il Nina. Cristo smana. Cristo attaptana. Messia eterna alla. E bernanda le vdete dignia. Spiritu addis alla, Trinità addisa alla wihet, im assa Maria, im assa umalla, assa shepa tajbejbit, om ta Christu, om il Knisja, om ta Hnina, om ta Grazia talla, om il Tama, om l'Iziet Safia, om l'Iziet Nadifa, Om Mushebba, Om Lateba, Om Litiso Limhabba, Om Talajeb, Om Taparir Tayyeb, Om Tamin Halana, Om Tamin Salvana, Shebba Kollokaal, Shebba Litiso Kuima, Shebba Litiso Kufuhriya, Shebba Kollokseta, Shebba kollok nina, Shebba deje marbuta malla, Mera ta dësia, Tron ta lerf, Bidu ta fehtana, Amara ta l'Spiritu Santu, Amara ta ku grasja, Amara ta ku tiba, Guarda mistika, Torri ta David, Torri ta lavorju,
Darta Dev, Arkata Rapta Jida, Pipta Sema, Kaupata Ferodu, Sahata Morda, Ken Talmetin Bey, Faraj Talmigranti, Faraj Talimnekte, Ainuna Talensara, Sultana Talangeli, Sultana Patriarchi, Sultana dei Profeti, Sultana degli Apostoli, Sultana dei Martiri, Sultana dei Confessori, Sultana dei Vergini, Sultana Adesi in Colla, Sultana in Islam in Alla Weteba, Sultana in Tella Essema, Sultana del Rosarium Addes, Sultana tal famiglia, Sultana tal pace, Haruftalla l'etnehid nubietta dinia, Haruftalla l'etnehid nubietta dinia, Haruftalla l'etnehid nubietta dinia, e tapalina addisa malla, invece con gli inna da crovetta Cristo ne tolbu. Għati l-inna għaddeja tijek, o Signor Alla nitolbuk, l-ingawdi d-dajja mis-saxħa, fil-ruħu fil-ġisem, u bit-tab glorjus, għal-imqassa Marija d-dajja bieġni, li ġumħallu se mid-bajja t-issa, u ingawdu l-edha d-dajja mġa Kristu sidna, Amen. Inselmulkom. Dawn huma l-avvisi ta' matul il-ġimgħa. Id-distributuri tal-bulletin qasmu l-envelopes għall-ġabra tal-karità. Dawn tistgħu iġibuhom mal-ferta tal-lum jew il-ħadd li ġej. Tistgħu wkoll iġibu l-envelope
fl-offiċċju parrokjali jew tagħtuhom lid-distributuri stess. Din l-offerta tintuża fil-ħidmiet karitattivi tad-Djoċesi. Il-ġabra għall-missjoni fil-parroċċa tagħna kienet ta' 7,634 euro. L-offiċċju missjonarju jirringrazzja lil kull min ta' sem. Il-mulej ibirek lill-Minjati bil-ferħ. Nar l-erba' li ġejja issir ċelebrazzjoni oħra għat-tfal tal-Years 2 u 3 fis-sala parrokjali. Qed niċċelebraw 32 ħadd ta' matul is-sena, festa ta' San Corinato. Illum qed niċċelebraw il-festa ta' Qaddis Żagħżugħ li kien lest iħalli ħajtu għall-fidi tiegħu f'Ġesù. San Corinato, patrun tal-parroċċa tagħna. Infittxu aħna l-kol ngħixu l-fidi tagħna minkejja s-sagrifiċċju li jitlob minna l-mulej. Il-messaġġ tal-liturġija tal-lum hu isru għax la tafu l-jum u lanqas is-sija.
Sent al-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. Noqogħdu bil-qiegħda. L-itsma tal-qaddisin huma mitfuna fis-sliem. Wisimhom se jibqa' għaldejjem. L-itsma tal-qaddisin huma mitfuna fis-sliem, wisimhom jibqa' għaldejjem. Thank you.
Deum, ta Deum. Amen. Raite le ruieh ta dauc ligeu ma'tula min habba fil kelma talla, o min habba fisci dalitau. Alpa talla daun il addisin, tau gisimum al meut, o haslu il bisom videm dal haru. Daun il addisin tau gisimum al meut, o haslu il bisom fidem tal haru. Gloria in excelsis Deo. Terra
nitolbu u Alla ta' dejjem li tista' kollox. Inti tajt grazzja li San Koronatu biex jitqabad sal-mewt għal-ġustizzja. Bit-talb tiegħu għamel li bħal imħabtek inġarbu kull awċ bis-sabar. U nħaffu bħilitna kollha lejk li jint waħdek il-ħajja bibnek Ġesu Kristu sidna li huwa Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ħsieb tal-ewwel qari. Il-lerf tal-Alla jiddi blaqat ma jnemnem. Aħna mħeġġa nfittxu dejjem dan il-lerf biex niġu meħlusa mill-inkwiet. Nisimgħu l-qari bl-attenzjoni. L-ewwel lezzjoni. Qari mill-ktieb tal-lerf. L-lerf jiddi blaqat ma jnemnem malar jarfuh dawk li jħobbuh u jsibuh dawk li jfittxuh. U iħabbrek biex jidher lil dawk li jixtiquh. Min ibakkar ifittxu ma jitħabbaċ għax ħdejn bibu bil-qiegħda jsibu. L-aqwa tal-aqal hu li taħseb fl-erf u min jisar għalih malar jeħles mill-imkwiet. L-erf idur u jfittex lil dawk li jixirqulu. Kollu ħlewwa jidrilhom fit-triq u jiltaqa' magħhom f'kull ħsieb tagħhom. Il-kelma tal-Mulej. Ir-raġġa ħajr lill-Alla. Salm responsorjali ngħidu flimkien: Mulej Alla tiegħi, ruħi bilgħaġġ għalik. Mulej Alla tiegħi, ruħi bilgħaġġ għalik. Alla, Alla tiegħi int, lilek ħerqan infittex. Ruħi bilgħaġġ għalik, għalik imxennaq jiena bħal art nixfa, maħruqa bla ilma. Ngħidu flimkien: Mulej Alla tiegħi, ruħi bilgħaġġ għalik. Għalhekk ġejt narak fit-tempju mqaddis tiegħek biex nitgħaxxaq bis-seta' u l-glorja tiegħek. Għax it-tieba tiegħek aħjar mill-ħajja, xuft hija jxandru t-tifħir tiegħek. Ngħidu flimkien: Mulej Alla tiegħi, ruħi bilgħaġġ għalik. Għalhekk kinbirkek tul ħajti kollha, nolli dejja u nsejja ħisbek bħal bikel mill-aħjar li semmen nimtela u jannilek fommi b'xuftejja ferriħa. Ngħidu flimkien: Mulej Alla tiegħi, ruħi bilgħaġġ għalik. Meta mimdud fuq friexi fik niftakar u naħseb fuqek fis-saħrit tal-lejl għax inti kont għajnuna għalija. Għaddel ta' ġwenħajk nanni bil-ferħ. Ngħidu flimkien: Mulej Alla tiegħi, ruħi bilgħaġġ għalik. San Pawl jgħid l-insara ta' żminu u lilna wkoll biex nagħmlu l-qalb. Għaliex għan-nisrani il-ħajja ma tintemx. Hemm ħajja oħra tistennina, ħajja mal-mulej għal dejjem. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostlu lit-Tessalonkin. Ma rridux li ma tkunux tafu ħuti fuq il-mejtin biex ma ssewdux qalbkom bħall-oħrajn li m'għandhomx tama. Jekk aħna nemmnu li Ġesu miet u qam mill-imwiet, hekk ukoll Alla jiġbor miegħu lil dawk li raqdu f'Ġesu. Dan ngħidulkom fuq il-kelma tal-Mulej. Jiġifieri li aħna li nkunu għadna hawn ħajjin għall-miġġa tal-Mulej ma mmorrux qabel dawk li jkunu raqdu. Għaliex il-Mulej innifsu mal-kmant mal-leħen tal-Arkanġlu u tromba ta' Alla jinżel mis-sema u dawk li jkunu mietu fi Kristu iqumu l-ewwel. Imbagħad aħna li nkunu ħajjin, li nkunu għadna hawn, ninħatfu magħhom fi sħab biex niltaqgħu mal-Mulej flajru. Hekk inkunu dejjem mal-Mulej. Għamlu l-qalb lil xulxin b'dan il-kliem. Il-kelma tal-Mulej. Ir-raġġu ħajr lill-Alla. L-Evanġelju, il-parabola li ġejja turina kemm hu importanti li nkunu dejjem lesti bħajja mimlija opri tajba għal meta jsejħilna l-Mulej. Amen.
mela u kunu lesti, għax qatt ma tistgħu tobsru s-sija li fija jiġi bin il-bniedem. Il-mulej ma'kum. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Gloria lilek, mulej. F'dak iż-żmien, Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu din il-parabola. Is-saltna ta' smewiet ixebħuha ma' 10 xebbiet li ħarġu bl-imsibaħ tagħhom biex jilqgħu l-arus. Ħamsa minnhom kienu boloħ u ħamsa għaqlin għax il-boloħ ħadu l-imsibaħ imma ma ħadux żejt magħhom waqt li l-għaqlin ħadu mhux biss l-imsibaħ iżda wkoll iż-żejt fil-kwies. L-arus iddawwar ma ġie. U għalhekk il-koll ħadhom in-nas u raqdu. Imbagħad f'nofs tal-lejl instama' minn jgħajjad ara l-arus u ħorġu l-qawh. Dawk ix-xebbiet qamu l-koll u ħejjew l-imsibaħ tagħhom iżda l-boloħ qalu lill-għaqlin. Għatuna ftit żejt minn tagħkom għax l-imsibaħ tagħna jintfew. Qabżu l-għalinu qalu, għandu mnejn ma jibqax biż-żejjed l-għalina u lanqas għalikom. L-aħjar morru għand tal-ħanut u ixtru għalikom. X'ħin dawk marru biex jixtru jiġi l-arus. Dawk li kienu lesti daħlu miegħu għall-festa tat-tieġ u l-bieb ingħalaq. Sa fl-aħħar waslu wkoll ix-xebbiet l-oħra u bdew jgħidu: Sinjur, Sinjur, iftħilna. Iżdua ġibhom u qal: Tassew ngħidilkom lilkom ma nafkomx. Isru mela għaliex la tafu l-jum u lanqas is-sija. Kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Il-Vanġelu tal-lum. Il-laqana mal-10 xebbiet. Kif jgħid Ġesu, 5 minnhom kienu għaqlin u 5 minnhom boloħ. U mbagħad jirrakkonta x'ġara Ġesu fil-parabola kif l-arus iddawwar ma ġie. U xejn ġeja daħlu biss dak li kienu imħejja sewwa, li kienu ħasbu għall-affarijiet. Ħuti il-ħajja tagħna fija naqra minn ta' kull grupp, minn ta' żewġ gruppi. Xi drabi inkunu imħejjin, xi drabi nintellqu. Fil-fatt, fil-parabola naraw kif l-10 li huma raqdew. Jiġifieri kultant aħna norqdu, nintelqu, speċjalment minħabba l-fatt illi l-ħajja tagħna ma nistgħux nipprogrammawha eżatt,
irridu neħiċu dak li jiġej dak il-moment l-arus jista jittardja u kif għalinda ġesu fl-axħar tal-Vangelu tal-jum la-tafu l-jum u lan-qas s-sija. Mela xibqalna? Jibqalna li neħiċu sew il-prezent. Dak li għanna bħalissa, issa, neħiċuħ to the full. Kienem xaħat għalli il-protagonista tal-parabbola tal-lum, lawm għal-ħames xebbiet għaqlejn, u lanqas il-ħames xebbiet boloħ, imma il-protagonista huwa iż-żejt. Għalix iż-żejt fil-kontest ta' il-kultura ludija, kif kienu jfissru dawk li kienu jgħalmu il-simbolizmu fi żmien Ġesu u qabel, iż-żejt ifisser iktar minn ħaġa waħda, ifisser il-fedeltà tagħna lejn Alla, iż-żejt ifisser il-fidi tagħna f'Alla, iż-żejt ifisser l-emejjel tajba tagħna. Ġesu llum qed jgħidilna li l-ħajja tagħna irridu nixeluha biż-żejt. U nieħdu dawn it-tifsiriet kollha li semmejt li aħna nkunu nintelqu f'idejn il-mulej b'fidi sħiħa fih, nagħmlu l-emejjel tajba u meta nagħmlu l-emejjel tajba nkunu nafu li għamilnihom għaliex nkunu kontenti xin inħares lejn wiċċ Kristu. Il-ħajja tagħna tagħmel sens skont kemm aħna nixelu il-lampa u skont kemm nimlew il-kwies tagħna biżejt. Dan hu il-martri San Coronato. Dawn hekk għamlu il-martri. X'hemm li jikkaratterizza il-martri? Kif il-martri jimlew il-lampa biż-żejt u jżommu għadejjem tixel? Mhux għax ma kienux jorqdu wkoll, jiġu il-mumenti tal-għejja fuqhom jew il-biża, il-biża, min jaf kemm kienu jibżew x'in kienu jarfuhom illi jekk ma jiċħdux il-Kristu se jmutu, jew inkella se jmutu żgur jiċħduh jew le. Il-martri kellhom u għandhom għax il-martri għadhom magħna. Tinnota li x'in tara l-istorja tad-dinja għaddejja. Lew qed l-istorja tirrepeti ruħha. Kien hemm min qal li qatt ma kien hawn żmien tal-COVID-19, forsi COVID-19 ma kienx hawn, imma pesti kien hawn li ma jingħaddux. Dawk li nafu bihom u dawk li ma nafux. Dan il-mart huwa rikurrenti. U anke l-martirju huwa rikurrenti. Dejjem għandik il-martri. Kien hemm xi ħadd qal martri iktar għandik inkwiet fid-dinja, iktar għandek gwerer fid-dinja, u minn dawk maħniex neqsejn, iktar għandek mibeda fid-dinja, iktar għandek martirju. Il-martri huma dejjem magħna. Il-martri qatt ma waqfet il-Knisja milli jkollha il-martri. Allura dan l-eloġġju nagħmluh lil San Coronato li ma nafux ħafna fuqu. Imma wkoll għal ħafna u ħafna martri li qegħdin iħallu ħajjithom għal Kristu anke fi żmienna. Il-martri nistgħu nqishom bħala nies falluti, nies li tilfu. Imma ma jimportax li tgħid li l-martri huwa fallut, għax fl-aħħar mill-aħħar Kristu falla. Kristu tilef. Kristu ma rebaħx. Kristu beka fuq Ġerusalem għax ma ċċettatux. Kristu kien jaf li mhux kulħadd kien qed jifhmu ilni magħkom daqshekk waqt kien ma fimtunejx.
Kristu kollha għadda minn dik l-esperjenza ta' fallut. L-istess Kristu msallab huwa għal ħafna nies il-fallut. Il-martri jgħaddi minn din l-istess esperjenza ta' Kristu. L-esperjenza tal-falliment. Għara f'daqsxejn kieku bniedem ma jkollux dik il-fidi sħiħa illi wara li ħajitli f'ħajtew ħajara u ċalla kif imut. Imut id-disprat. Imut id-disprat, ma jmutx martri. Imut id-disprat. Ħajnaħu li ħajti fil-fjur ta' ħajti. Imma le, il-martri ibati għax jaf li jobbodoħ. Il-martri imut minħabba fija jgħidlu Ġesu. Però anke għal dan il-fatt m'għandniex narawha bħal xi ħaġa negattiva li jobodok li tbati li sofri għal xi ħaġa tgħid imma għaliex. Mahatma Gandhi li ma kienx nisrani, Mahatma Gandhi kien jgħid trid tgħallem il-verità lil xi ħadd, trid twasslu biex jiftaħ moħħu u jifhem. Bati għalih u bati minħabba fih u forsi fl-aħħar jinduna illi qiegħed jagħmel xi ħaġa ħażina. Mela t-tbatija eżies tidher bħala xi ħaġa negattiva, imma mhejx biex ma qtex għadna dejjem inħarsu lejn Kristu imsallab. Biex irid ikollok martri irid ikollok xi ħadd illi ma jifhimx. Irid ikollok l-ignorant. Irid ikollok xi ħadd illi qalbu biddilha f'ġebla. Irid ikollok il xi ħadd illi ma jafx x'inhu jagħmel. U dan huwa importanti biex nifhmu. Aħna ħafna drabi naqbdu fuq il-martri, imma hemm ukoll il-riflessjoni li rridu nagħmlu fuq dak li qatel il-martri. Għaliex bniedem jasal li joqtol? Issa meta kien hemm tal-ISIS, kien hemm pereżempju qed niftakar bħalissa żewġ Ingliżi sejħulhom il-Beatles għall-aċċent tagħhom kif kienu jitkellmu fir-recordings. Kif jaslu li joqtlu? Kif jaslu li jobodu? Jinsew li teżisti l-imħabba. Ħafna drabi min jasal li joqtol lill-martri jinsa in-nies tajbin tal-imoddi. Min joqtol, min ineħħi l-ħajja ta' xi ħadd għal fidi, m'għandux sens ta' memorja, m'għandux memorja tan-nies l-eżerċtu sħiħ ta' nies tajbin ta' kull reliġjon, ta' kull ġens, jingħalaq fl-idejat miskini tiegħu. Allura il-martri warajh iridu niftakru li dejjem hemm xi ħadd illi għadu ma fihemx, li għadu ma kisibx id-dawl ta' Kristu. Għadu ma kisibx għarfin ta' kemm sabiħa l-imħabba. Il-martri, u din hija tagħlima importanti għalina eżies, il-martri jara li lien mill-mewt kif semmejt ftit qabel. Il-martri jara li l-im il-mewt, kieku ma jarax li l-im il-mewt, jaħraq l-inċens lill-Allat. Kieku ma jarax li l-im il-mewt, jgħid x'importani. Niċħad il-Kristu. L-aqwa li nsalva ġildi. Imma il-martri ikollu ċertezza, għandu ċertezza fuq xi ħaġa li ħadd iġej wara li jiżbranawh, wara li joqtluh. U din iċ-ċertezza minn tiġej? X'inhu naqraw il-ħajja tal-qaddisejn u anke tal-martri li nafu xi ħaġa fuqhom, nindunaw li jkunu ħejjew il-ħajja kollha tagħhom mhux f'dak il-mument, għax f'dak il-mument kma tkunx imħejji inti tintilef. Imma jkunu ħejjew il-ħajja kollha tagħhom billi jgħixu qrejb ta' Alla fit-talb u anki fl-arfin tal-kelma.
Meta ħna nżommu ruħna qrib Alla permess tat-talb u permess tal-kelma, allura x'in jiġi dak l-intopp il-kbejr inkunu lesti għalih. U din il-preparazzjoni għall-qama Alla iridu nagħmluha b'affarijiet żgħar. Jien rajt issa ftit ilu, ftit ġranet ilu, kid ħareġ ktieb fuq waħda illi kienet bdiet tikteb fi żmien it-tieni gwerra dinjija Londra, Ingliża dejn, Karel Landhauser minn għalija, Karel mietet f'xi 1953, u kienet tikteb kotba ta' spiritualità u artikli f'rivistej ta' dak iż-żmien, fiż-żmien il-gwerra. U tirrakkonta storja. L-istorja jisimha The Flowering of Jesus. U fl-istorja hemm tifel ta' 11 sena u xi ħadd qallew inti għandek 11 sena issa lil sieħbek jew lil ħok kellu 4 snin. Qallew għalmew daqsxejn jagħmel sagrifiċċju ta' 4 snin, tifel ta' 4 snin. U dat-tifel wara ftejt reġa' ġiet dejn għaltu għallimtu xi ħaġa sagrifiċċju. Alla iva, xallimtu? Għallimtu jrott s-salojb. Għaltlu ma s-salib sagrifiċċju. Alla li kellek tifel żgħir iżżummu minuta merfi uħfalla u jgħid il-kliem fl-isem tal-Missier u tal-Ibn u tal-Ispirtu Santu. Għallu dak mhux l-isbaħ sagrifiċċju. Eżis il-dusija ħafna drabi hija proprju dejn rakkonta din l-istorja. L-affarijiet iż-żgħar nagħmluhom b'advertenzja sħiħa, nkun naf x'in nagħmel. Dak huwa l-erf li ma nkunx mitluf li l-affarijiet iż-żgħar nagħmluhom b'sens kbir, b'imħabba. Il-martri kif għedna mela jara li lin mill-mewt. Għalhekk il-lum nirringrazzjaw lil Alla talli għallimna ftejt kif nistgħu nkunu martri aħna. U fl-istess ħin nitolbu għalmejn joqtol, għalmejn ineħħi l-ħajja tal-martri, għalmejn ma jissapportix it-tajjob, għalmejn waqaf injoranza u ma jridx joħroġ minnha, għalmejn ma jħobbx, għalmejn jaħseb li l-power u xvir din narawha ħafna fil-kamp soċjali politiku. Għalmejn jaħseb li l-power hija xi ħaġa iktar importanti mill-imħabba. Ejjew nippruvaw inkunu fil-ħajja tagħna b'dak li Alla jislifna iż-żmien li ma nafux meta jintemm, nagħmlu l-ikbar użu minnu biex inkunu xhieda, martri. U fl-istess ħin ngħinu lil min joqtol lill-martri, il-min għadu ma wasalx. Mhux billi inwarbu, imma billi ngħinu u nakkumpanjaw. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Jiena nemmen falla wieħed, il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla, imnissel mill-Missier qabel kull żmien, Alla minn Alla dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru, imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bieħsar kollox. Niżel mis-smewiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u ħal-ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbu ħalina bata taħt Ponzju Pilatu, mietu difnuh, u fit-tielet jum għammen ben l-imwiet skont il-kotba mqazza. U tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier, u għandu jerġiġi bil-glorja biex jagħmel mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem.
fl-Ispirtu Santu, mulejlijat il-ħajja, li ġej mill-Missier u mill-Iben, li huma qiegħ mwaġġaħ flimkien mal-Missier u mal-Iben, u li tkellem f'hom il-profeti, fi knisja waħda qaddisa Kattolika Apostolika, nisqarma mudija waħda għall-maħfra tad-dnubiet, u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja taż-żmien li ġej. Amen. F'dan il-jum li feħ aħna qegħdin niffesteġġjaw il-patrun tagħna San Coronato, inresqulek mulej it-talbiet tagħna u speċjalment li bħalu nagħtu xhieda tal-fidi tagħna fik. Żejjen lill-Papa Franġisku u lill-Isqof tagħna Anton b'dawk il-kwalitajiet kollha li jeħtieġu għal-ġid tal-Knisja u tad-dinja nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għati lilna l-kol mulej il-għal li nkunu preparati bħafna opri tajbin għal dak il-moment meta inti sejħilna għal festa tiegħek nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Eħlisna mulej mill-mart li qed jeddidna għejn lil dak li qed ifittxu rimedju għall-pandemija u l-mart kollu li ħakkem id-dinja nitolbu. Ismana nitolbu mulej. Għatina l-grazzja mulej li bħal San Coronato u l-mart rikolla aħna wkoll inkunu taġieħu glorja għall-ismek billi nagħtu xhieda tal-fidi tagħna fik nitolbu. Ismana nitolbu mulej. U f'dawn il-jiem meta d-dinja qed tfakkar iż-żewġ gwerer dinjija nitolbuk mulej biex dawk li jistgħu jiffluwenzaw l-istorja ta' żminijietna jaħdmu biex ikun hemm paċi u ġustizzja fost il-pajjiżi nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għall-mejtin tagħna kollha, għall-benefatturi ta' din il-parroċċa u għal dak li ramuna fil-fidi, għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Ismana nitolbuk mulej. Aħna nirringrazzjawk mulej għal dak kollu li tagħmel magħna. Ilqa' dawn it-talbiet tagħna watina li narfuk, inħobbuk u inservuk biex bħal San Coronato għaġġurnata ngawduk fil-glorja bi Kristu Sidna.
Nitolbu ħugti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. U għalla taħnina bl-aqies birek l-offerta li qegħdin nagħmlu lek u qed taqna fil-fidi li stqar San Koronatu Martri. Saċer reddemmu għalija bi Kristus jidna il-mulej maqom nerfaw lubna il-fuq nizzuħħaj lil-mulej għallatana sewa u xiraq tassew mulej missir għaddis għalla ta' dejjem li tista kollox tajje potaġita salvazzjoni ta'na li dejjem u kullim kien inroddu lek ħajr għalix San Koronatu ħal martirju għall-istqarrija ta' ismek biex bħal Kristu b'demmu jagħti xhieda tal-emejjel tiegħek tal-għaġeb meta tul il-qawwa tiegħek fl-aqwa tagħha sewwa sew fejn hemm iddajjef u s-saħħa lill-minu nieqes mill-ħila biex ikun jista' jixed għalik bi Kristu sidna. Għalhekk flimkien mal-qawwiet tas-sema qatt ma nieqfu nfaħruk fuq l-art u bla qiegħda intennu lill-kobor tiegħek. Għaddis tassew jint mulej inti lajn ta' kull dusija. Għaddis għalek nitolbu b'dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn raj ħibati ħajl ħobs, rat l-ħajr, qasam tal id-dixxifli tiegħu u qal ħudu u kulu l-kol minn dan. Għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara l-ikla ħal kalċi, reġerat il-ħajr tal-id-dixxipli tiegħu għal ħudu u ixorbu minnu l-kol. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi. Tal-patt il-ġdijt li jibqa għal-dejjem, id-dem li jixxerret għalikum u għal-bnedmin kolla għal-maħfra tad-nubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajra xogħġbu tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċċo kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu.
Ftakar mulej fil-knisa tijek imxerda mad-dinja kolla. Wettaqa fil-imħabba fil-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof ta' Anton u mal-Ministri tijek kolla. Ftakar fil-qaddija tijek il-benefatturi ta' din il-kolleġjata li joġbok issejħilhom għal-għandek minn din id-dinja. Għamel li kifuma bil-mamudija mietu f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jixxtaw għall-ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħal quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbuk. Għati li nokoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Veġn Imqazza u Malla Marija. Ma San Giuseppe, ma San Pietru, San Paw, San Konatu Mart protetturi tagħna. Ma l-Apostli l-oħra, ma San Giorgio preka u l-qaddisin kollha li jgħexu l-ħbiberja tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma Kristu fi Kristu, jiena tal-ilek alla missier li tista kollox, flimkien ma l-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu, kif għallimna u ridna namlu liben ta' Alla għas salvazzjoni tagħna. Missierna li jinti fis-smewiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikolli tritint kif fis-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum, għatina l-lum, aħfrilna d-nubietna, bħalma naħfru l-minu ħati għalina, la daħalniex fit-tġrib iżda ħlisna bid-deni. Eħlisna li tolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tijek il-paċi fiż-żmienna, biex inkunu ħil sa dejjem mid-dnub imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miġja ta' Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. Tħares lejn d-nubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Qatt jaslimu l-aqda li ntrid fija, inti tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Thank you.
Dan u l-ħaruf talla, dan u li neħidnu biet tad-dinja, ħen jindaw li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu. Amen. Ejja Ġesu, saħħaħna fil-fidi. Biex bil-imħabba. Ejja Ġesu, saħħaħna fil-fidi. Biex bil-imħabba tagħna lejk, ma tiġix nieqsa. Fit-tmiem tal-qudisa
ser namlu purċessjonej fil-Knisja b'San Koronato. Nitolbukom tkulħadd jibqa' f'postu, f'postu. Xi naslu fejn il-bieb indawru l-San Koronato jħares il-barra, namlu talba l-parroċċa. Kulħadd jgħidha f'qalbu t-talba u kulħadd jagħmel it-talba li jixtieq f'qalbu lis-San Koronato biex San Koronato jwaslilna talba qudiem Alla. Mbagħad tkompli l-purċessjoni nerġgħu niġu fuq l-artal, issir l-antifona u tingħata l-barka sagramentali. Importanti li kulħadd jibqa' f'postu. Grazzi. Nitolbu issa li ġeddittna mulej bil-misteri qaddisa għamil li aħna nsiru nixfu li San Koronato martri fil-qawwa tal-għaġeb li wera sal-aħħar biex aħna wkoll jistħoq ilna niksbu l-premju tas-sabar fil-ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna.
talba għal-parroċċa tagħna, mulej li tlaqana fl-imkien biex inħossuna ġens mażul, saċerdozju, regali u poplu qaddis. Ħalli nxandru l-emejjel tiegħek tal-għaġib. Birek il-parroċċa tagħna. Għamil li din tkun komunità tal-aħwa li tilqek fejn is-smieħ tal-kelma tal-la fis-sem tal-Ewkaristija, is-servizz tal-karità, il-kol kemm aħna inħossu u nindunaw li aħna l-poplu ta' Alla. Għamil li kull wieħed minna fil-parroċċa fuq l-eżempju tal-martri u tal-martri San Coronato. Kull wieħed minna jisma' is-sejħa li inti tagħmilu biex jixed għalik b'sagrifiċċju u jekk hemm bżonn bloti tal-ħajja. Jilqaħħa bil-fidi u jgħix il-Vanġelu bil-ferħ. Mejjun mix-xhieda nisranija ta' sħabu. Għamil li l-parroċċa tagħna tkun familja kbira fejn fl-għaqda ta' kulħadd assessin, religjużi, familji u laiċi. Kulħadd jara fid-don li jirċieva mill-Ispirtu tal-la. Jaqsam id-doni li għandu bil-qalb u jerfa r-responsabilità propju tiegħu għal-bini tas-saltna tal-la. San Coronato, martri, patrun ta' din il-parroċċa, nitolbuk li tressa lil-mulej it-talba tagħna u f'dan iż-żmien ta' din il-pandemija nitolbuk biex tinterċedi għalina u għad-dinja kollha biex titħares il-komunità u tikseb il-lajnuna tiegħek. Amen. Thank you.
titolbu, intini tagħmel l-ġbijiet fir-relikwi tal-qaddisin tiegħek mulej, għawwi fina l-fidi fil-qawmien mill-imwiet, watina sem fil-glorja ta' dejjem li tagħhom naran fil-fdal tagħhom bi Kristu sidna. Talba għal-vokazzjonijiet, mulej missier sidna Ġesu Kristu, li għalli l-ħsat u għakbir, iżda l-ħaddima u maftit. Nitolbuk li tibgħat iktar ħaddima għal-ħsat tiegħek, għamli ż-żgħażagħ tagħna ikunu dejjem aktar ġenerużi għas-sejħa tiegħek. Imla l-ġenituri bil-fidi, bl-imħabba u l-ispirtu ta' sagrifiċċju, biex joffru lill-uliedhom għas-servizz tiegħek u jifirħu meta xi ħadd minnhom ikun imsejjaħ għal ħajja dedikata lilek bi Kristu sidna. Thank you.
tolbu u għalla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejt ilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħit ilna l-fidwa tiegħek. Inti li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Nejdu flimkien, ikun imbirek Alla, imbirek li sem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek li sem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Parakletu, imbirek l-kbira Umma Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza immakulata konċizzjoni taħħa, imbirek it-tloħ glorjus taħħa fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbirek San Giuseppe Arus Kastismu taħħa, imbirek Alla fl-anġi u l-addisin kollha tiegħu. Nixtieq nirringrazzja lilkom li ħadtu sehem minkejja s-sitwazzjoni li qegħdin ngħixu. Dawk kollha li jgħinu biex ikollna liturġija sabiħa, s-saċerdoti tagħna l-ambatini, il-mużiċisti, il-kor, il-maestro tewma, nirringrazzjawkom il-kol, is-sagristani, il-dawk kollha li jgħinu ħalli anki minkejja din is-sitwazzjoni li qegħdin ngħixu, jekk Alla jgħid anki dejn ngħaddu minnha. Konna sibna il-mod ta' kif nagħtu tifħir lill-Alla u inkomplu nagħmlu kuraġġ lilna nfusna u lil xulxin. Grazzi u l-lejl it-tajjeb.